Il-konklużjoni tal-Bord tal-Pulizija fil-każ tal-inkjesta dwar l-identità żbaljata ta' Darren Luke Borge tagħmilha ċara li għandhom jittieħdu passi fil-konfront tal-Ispettur Elton Taljana li noqas serjament waqt li kien għaddej il-proċess tal-investigazzjoni. Isem l-Ispettur Taljana ilu jissemma l-fatt li għamel snin iservi bħala uffiċjal tas-sigurtà mal-eks Ministru Tonio Borge f'liema perjodu minn kuntistabbli ingħata promozzjoni wara oħra sakemm inħatar Spettur tal-Pulizija fi ftit snin. Dawn il-promozzjonijiet ingħatawlu minkejja li kien hemm diversi allegazzjonijiet fuq il-konnessjonijiet tiegħu ma' każi ta' droga, armi u ħruq ta' residenzi. Fost daw kien hemm il-każ ta' ħruq u vandaliżmu fuq id-dar tal-editur tal-Malta Today Xavier Balzan fis-sena 2007. Fil-fatt Xavier Balzan innifsu jgħid li ma jistax jifhem kif waqt l-investigazzjonijiet li saru fil-każ tal-ħruq tad-dar tiegħu il-Pulizija kellha provi li baqgħet ma segwitx jew li ma investigax bis-serjetà u kif Elton Taljana nnifsu kien imsemmi u l-Kummissarju tal-Pulizija qatt ma bagħat għalih. Kien minħabba fek li Xavier Balzan kiteb lill-Kummissarju tal-Pulizija attwali fl-ewwel ta' dan ix-xahar. Fl-ittra tiegħu li kienet ippubblikata fil-ħarġa tal-Malta Today tal-Ħadd li għadda, Xavier Balzan qal li ma jifhimx kif il-Pulizija ma komplewx bl-investigazzjonijiet u ma sabux mezz kif isegwu l-indikazzjonijiet ċari li kellhom fuq is-suspettati li wettqu l-attakk fuq id-dar tiegħu. Xavier Balzan jgħid li l-impressjoni li bdiet tingħata dak iż-żmien li l-każ kien marbut mal-kwistjoni tal-immigrazzjoni jew mal-attakk fuq residenza fil-Bidnija illi seħħ ġimgħat wara hija żbaljata. Fl-ittra tiegħu lill-Kummissarju tal-Pulizija Xavier Balzan jgħid li l-motivazzjoni kienet waħda purament politika u kienet riżultat tal-kidba tiegħu fuq kwistjonijiet politiċi u l-kritika li kien jagħmel kontra l-gvern ta' dak iż-żmien. Nixtieq inkun naf għaliex il-Pulizija għamlet l-investigazzjoni iżda qatt ma interrogat lill-Ispettur Elton Taljana fuq dan il-każ u jekk il-pożizzjoni ta' Taljana bħala uffiċjal tas-sigurtà tal-Ministru tal-Intern ta' dak iż-żmien ħallit effett fuq id-deċiżjoni tal-Pulizija li ma jinterrogawx. Ittemtajt littra tal-editur tal-Malta Today lill-Kummissarju tal-Pulizija attwali Peter Paul Zamit.